iż-żmien ta' miżuri ta' edukazzjoni għadda illum kulħadd jaf fil-konsegwenzi tal-azzjonijiet tiegħu minn jikser regolamenti qed ikun egoist u ħaqqu l-pieni massimi. Jisħaq dan il-ġurnal The Malta Independent fl-editorjal ta' tnejn e kif ritratti ta' ġemat ta' nies miġbura fil-bajja ta' San Giorgio għaqlu tħassib u rabja fost ħafna. L-editorjal jinsisti li fil-waqt li kulħadd hu responsabbli ta' emilu, l-awtoritajiet b'mod partikolari il-politiċi iridu jmexxu bl-eżempju. Ifakkar kif il-Ministru tal-Intern għalli u kien irrabjat b'dak li ra, iżda l-editorjal jgħid li fir-realtà hu fatt magħruf li f'paċe fil hemm bżonn preżenza qawwija ta' pulizija, issa aktar minn qatt qabel sabiex ikun hemm deterrent għal ġemat bħal ma rajna l-ġimgħa li għaddiet. Kritika oħra hi dik li l-politiċi mhux qed jilbsu l-maskri biex jitkellmu taħt l-iskuża tal-eżenzjoni mill-public speaking. L-editorjal jgħid li dan imur kontra l-messaġġ li qed jintbagħat lill-pubbliku sabiex jilbes il-maskri kemm jista' jkun il-ħin kollu. Fakkar ukoll fil-kumment tal-Prim Ministru Robert Abela lura f'Mejju li għadda li rid mekkaniżmu sabiex jinħafru l-multi u li min diġa ħallasom jingħata refużjoni. Se nixtieq li jkun hemm tal-mekkaniżmu li permezz tiegħu persuna anke jekk diġa ħalset il-multa tkun tista' tapplika biex tinħafer il-multa jekk ħalset diġa tista' tingħata refund lura. Dan il-kumment kien anqa reazzjoni ta' rabja fost l-assoċjazzjonijiet tal-Pulizija u uffiċjali tal-komunità li provaw jinforzaw ir-regolamenti b'sogru kbir għalihom. L-editorjal tem bit-tama li l-Prim Ministru ma jerġax jirrepeti l-istess ball.